Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fetaħ il-ment quddiem l-Awtorità tax-Xandir kontra l-Istazzjon Nazzjonali fuq l-intervista li kellu fil-programm Insights ta' nhar il-ġimgħa li għadda. Il-Partit Nazzjonalista stess ikkonferma dan permezz ta' stqarrija ffirmata mis-Segretarju Ġenerali Francis Zammid-Dimech. Bernard Grech qed jgħid li l-ġurnalist ma kienx imparzjali u Grech ħass li kien żbilanċjat. Fil-programm Bernard Grech der evidentament skomdu jwieġeb il-mistoqsijiet li bdew isirulu mill-ġurnalist. Fil-fatt Bernard Grech attakka lill-ġurnalist waqt il-programm. Ejjew anke bħala ġurnalisti nkunu iktar maturi. Qed tgħid li m'iniex matur laqqas jien. Le, jien qed lek ejja nkunu aktar maturi, metlekx kun matur. Fil-programm il-kap tal-Oppożizzjoni naqas jgħid xi proposti għandu għall-pajjiż quddiem dikjarazzjoni li fiha saħaq li jkun iblaħ jekk jgħid il-proposti tiegħu fil-programm li issa qed jilmenta li kien żbilanċjat kontrih, Bernard Grech qal li n-nies mhux se jivvutaw għalih illum u talab lill-ġurnalist biex iħallih. Programm ieħor smajtek tgħid illi tkun iblaħ biex toħroġ il-proposti ekonomiċi tiegħek kollha minn qabel. F'dan il-kumment, f'dan l-ambitu, kif tistenna li n-nies jivvotaw persuna li huwa prospettiv Prim Ministru meta qed jgħid l-affarijiet fuq l-ekonomija? In-nies illum ħajvotaw. In-nies mhux illum ħajvotaw. M'għandix taqsam. Mela ħallini. F'mumenti minnhom spiċċa anki jipponta subajh u jsabbat fuq il-mejda. Da biss jinteressak inti. Da biss. Li m'għandix pjani hekk qed isaqsu n-nies, ħanejlek qed isaqsu n-nies.